It-kaxkir tas-saqajn fil-konfront tal-għalliema tal-MCAST qed ikompli juri biċ-ċar li din l-istituzzjoni mhijiex ta' priorità għall-gvern ta' Roberta Bela. Dak il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta filgħodu quddiem l-MCAST u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Justin Schembri, Ivan Castillo u Bernice Bonello, kif ukoll mill-President tal-Kunsill Studenti MCAST Jensin Kassar. Justin Schembri fakkar il-ftehim kollettiv ilu l-iskada madwar 3 snin bil-gvern qed ikompli jixxaħħaħ mal-istudenti u mal-edukaturi. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun il-vuċi tal-għalliema u tal-istudenti bilan li dan il-ftehim kollettiv jiġi konkluż b'mod immedjat. Aħna se nkomplu nkunu il-vuċi tal-letturi tal-gradi kollha, se nkomplu nkunu il-vuċi tal-istudenti mill-quta għaliex nemmnu li fl-MCAST il-fokus m'għandux ikun il-ftehim kollettiv imma kif nistgħu nwasslu l-edukazzjoni il qudiem kif nistgħu ntejbu l-edukazzjoni ġo din l-istituzzjoni tant importanti. Aħna kommessi li nibqgħu insegwu mill-qrib għaliex din hija sitwazzjoni inkwetanti li qiegħda tippreġudika l-futur tal-MCAST innifsu. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo saħaq li l-Partit Nazzjonalista determinat li jara relazzjonijiet industrijali tajbin għaliex il-gvern falla kompletament fid-dialogu industrijali u saħaq li l-ħaddiema għandhom jieħdu dak li jixirqilhom. Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat illi jara li jkun hemm relazzjonijiet industrijali tajbin li naraw li l-affarijiet ma jiggravawx f'sitwazzjonijiet fejn kif qed naraw illum il-ġurnata fl-MCAST il-letturi kif ukoll l-edukaturi ħajsibu il-Partit Nazzjonalista dejjem warahom u dejjem ta' appoġġ. Bernice Bonello qalet li din is-sitwazzjoni qed titfa' pressjoni żejda fuq l-għalliema u l-istudenti u hija sitwazzjoni li ma tistax tkompli tippersisti. Din hija sitwazzjoni fejn dawn l-istudenti ma jistgħux jibqgħu fiha, ma jafux hekk ftit ġimgħa oħra mhux ħajamlu l-assignments u l-eżamijiet kollha f'daqqa f'temp ta' ġimgħa jekk hux ħajsiru jew le, din hija sitwazzjoni li mhijiex tajjeb għal dawn l-istudenti meta tkun qiegħed fi żmien tal-assessment bil-fors ħajkollok ċertu pressure, però b'din is-sitwazzjoni tal-imbo li ma jafux jekk hux ħajsiru jew le qed tkompli tikkawża iktar pressure. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Studenti MCAST Jensin Kassar qal li matul il-ġimgħa li għaddiet kellu laqgħa mal-Ministru Clifton Grima kif ukoll max-Shadow Minister Justin Schembri fejn tkellmu dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw l-istudenti. Dan apparti li appella sabiex il-ftehim jiġi konkluż illum qabel għada. L-istudent qed jibqa' ibati fi glam, qed jibqa' ibati fis-silenzju, l-istudenti mhumiex ċerti jekk mhux ħajkollhom l-assignments, il-marki u għalhekk l-istudent ikompli jibati fi glam. Matul il-konferenza l-kelliema appellaw lill-gvern sabiex jagħti l-edukaturi dak li jixirqilhom bilan li s-settur edukattiv jissaħħaħ.